Għalina qegħdin joħdulna dak li kellna. Jiena minix qed immut bil-ġuħ. So jien min qed nitlob xejn iktar milli kont qed nieħu, jiena rrid dak li hu intitolat għat-tifel. Għax jekk aħna ħaniġu niqsin, bħalissa nistgħu nixtruh. Għax ir-raġel jaħdem u nistgħu nixtruh. Però dat-tifel jekk ħajmur ġo home għandu 700 fix-xahar tad-diżabilità. Jekk tagħmilhom plus, ma jifdallek xejn. Hija din id-dikjarazzjoni li tatna ta' ġuvni ta' 20 sena li għandu l-kundizzjoni ta' cerebral palsy. Mara li biswit il-qalb qasmet magħna l-esperjenza tagħha dwar il-fatt li l-piżijiet fuq il-familji qed ikomplu jiżdiedu. Mariella Palmier tkellmet ma' Net News u spjegat kif bħalissa mhux qed tingħata l-mediċini u l-ħalib adekwat għat-tifel tagħha għaliex il-gvern waqqafhom jew qed iġib tipi oħrajn. Dan hekk kif hu għandu PEG, aċċess mediku li jidħol dirett fl-istonku tiegħu. Ispjegat li l-ħalib li qed jingħata b'xejn li hu lejxin ta' dan il-ġuvni ma jaqbilx miegħu, bekk ikollha tixtri l-ħalib adattata għat-tifel tagħha minn buta. Dan minkejja li l-konsulent tal-isptar applikala sabiex tieħu l-ħalib speċifiku mingħajr ħlas. Palmier insistit ma' Net News li minħabba din ir-raġuni qed ikollha tixtri 5 fliexken ħalib kuljum minn buta, ħalib li jiswa madwar 3 euro kull bott. Ispjegat li qed tixtri mediċini li jkollu bżonn bina ta' kuljum minn buta wkoll, dan hekk kif il-mediċina Nexium li tintuża l-istonku kienet ingħatat b'xejn lura fl-2018 għal madwar xarejn. Iżda Nexium li tista' tintuża mill-aċċess mediku tal-ġuvni għaliex titħallat mal-ilma issa nbidlet f'waħda li ma tistax titħallat u għalhekk li ma tistax tintuża minn dan iż-żagħżugħ. Għalhekk din l-om spjegat li issa qed tonfoq madwar 38 euro kull 9 ijiem fuq din il-mediċina li jammontaw għal aktar minn 1300 euro fis-sena. Jiena nonfoq kważi 38 euro kull 9 ijiem għax inti tlieta sessions 3 kuljum, il-kaxxa fiha 28 u jiswew 37.90 something. Din l-om għaltinna li ftit ġimgħat qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2022 kienet marret titkellem mal-Ministru tas-Saħħa Chris Fern fejn insista li mediċina adattata għal ġuvni hija aċċessibbli. Iżda meta staqsiet u jgħidilha x'inhi din il-mediċina huwa qam u telaq il-barra. Jiena l-elezzjoni li għaddiet mort sa anki għand il-Ministru, mort għandu l-uffiċċju u spjegajtlu u għatlu li l-isptar m'hemm xejn li għaddim il-pek. U baqa jgħidli li hemm. Għatlu biex jagħtini l-isem xem u qabad ippakkja u telaq il-barra. Għax qalli 5 minuti oħra kellu laqa. Tista' tgħidli min hu l-Ministru? Dr. Fern. Baqa jgħid li hemm, però m'hemmx. Mariella Palmier qaret ma' Net News li tinsab inkwetata għaliex avolja sa taffordja l-bżonnijiet ta' bina ma tafx se jiġri jekk tiġi nieqsa hi, dan għaliex il-ġuvni jaqla biss 711 euro f'pensjoni tad-diżabilità. L-om żiedet li dawn l-ispejjeż huma parti l-ispejjeż tal-makkinarju illi juża bina ta' kuljum, inkluż il-wheelchair u s-sodda speċjalizzata tiegħu. Ma dan l-istazzjoni saħqet li kull ma għandu bżonn it-tifel tagħha u li jieħu dak li hu intotalat għalih. Issa żejjed kollu żejjed, issa qegħdin joħdulna dak li diġà konna qegħdin nieħdu. Bil-mod il-mod vera, all right. Iżid, però jiena lija il-gvern li mu qed itini assolutament xejn, li t-tifel mu qed itih xejn. F'dawn l-aħħar xhur bosta familji tkellmu ma' dan l-istazzjon u spjegaw illi l-pis tal-ħajja qed jinħass aktar minn qatt qabel, dan hekk kif il-gvern ta' Roberta Bela qed jibqa' jkaxkar saqajh quddiem din ir-realtà. Min-naħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista ilu xhur li ressaq proposti biex tiġi indirizzata l-kwistjoni tal-għolli tal-ħajja, tant li ħareġ bil-proposta sabiex il-ħaddiem jingħata żieda sħiħa tal-kola bil-għan li l-familji jibqalhom aktar flus fil-but.